13 ktieb antik li għal 20 ta' snin kienu minsija fuq l-ixkafef tal-Biblioteka Nazzjonali ingħataw il-ħajja permezz ta' riproduzzjoni audiovisiva. Dawn il-produzzjonijiet li b'mod kollettiv qed iġibu l-isem ta' Deheb il-Karta huma f'forma ta' dokudrama. Il-produzzjonijiet mhux se jkunu itwal minn 14 minuta l wieħed u jirrakkuntaw stjer tal-imoddi li mhumiex wisq magħrufa. Madankollu se jitfgħu dawl fuq kurjożitajiet ta' kif kienet il-ħajja fl-imoddi. Ir-rakkonti jvarjaw bejn dawk dwar qtil, gideb li ntesa tul is-snin u skandli li ħasdu l-gżiretna mijiet ta' snin ilu. Tul l-aħħar xhur, il-Kunsill Malti għall-Arti eżamina bir-reqqa dawn il-kotba u f'xi ċirkustanzi traduċihom mill-Latin u Taljan għal-Malti qabel dawwarhom f'siltiet ċinematografiċi. Waqt it-tnedija ta' Deheb il-Karta li saret fil-binja tal-Biblioteka Nazzjonali, One News tkellem ma' Fredrik Testa li kien wieħed mill-imħuħ li qaleb dawn id-dokumenti f'serje audiovisiv. Aħna tajnihom fil ta' film. Ġifieri inti se tara storja mill-bidu sal-aħħar. Li se jiġri huwa min ma jaqrax kif għadt inti da se jaqbad. Se jkun jaf bl-istorja mingħajr ma qra, imma għax kun ra in an audio-visual sense, fimt? U l-istejjer huma tant huma intriganti, tant jaqbduk li inti għandek 12 minuta, li żjed 14 minuta u għandek storja hemmhekk. Jiġifieri dak li jkun mhux se joqgħod bil-qeda jiddejjaq. Il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti, Albert Marshall, spjega li lan tal-proġettu li waslu l-istorja ta' pajjiżna b'modi konvenzjonali bħall-internet u t-televiżjoni. U allura importanti li nifhmu li permezz ta' mezzi bħal dawn, f'dal-każ drama t-televiżjoni, inxerdu iktar għarfien tal-kultura Maltija kemm mill-qedem kif ukoll mill-żminijiet kontemporanji. Preżenti għat-tnedija ta' dan il-proġett kien hemm ukoll il-Ministri Evarist Bartolo u Owen Bonnici li t-tnejn uraw sodisfazzjon għal din l-inizjattiva li se titfa' dawl ġdid ta' apprezzament lejn dak li naqqax l-istorja ta' pajjiżna.